Innejt xem ħażin, assolutament ma nara, mhux tal-li ma nara xejn ħażin, nara biss pożittiv illi żgħażagħ ta' 16-il sena jkunu jistgħu jivvotaw. L-idea tagħna hija illi ma jista' jkun aktarx ngħidu sa frar li ġej, sa frar Marzu li ġej, il-diskussjoni ħassir fil-jiem li ġejjin fil-kabinett. Il-resqu il-liġi li permezz tagħha nkunu nistgħu nbidlu l-liġijiet tal-pajjiż biex fl-elezzjoni kif kellna diġà l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali fejn żgħażagħ ta' 16-il sena setgħu jivvutaw, dik kienet diġà xi ħaġa li għamilna. Issa t-tieni pass ħajkun illi fi-2019, ġifieri sena u nofs sentejn oħra pratikament, żgħażagħ ta' 16-il sena ħajkunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Ħankunu, Ġulja tikkoreġini, it-tieni pajjiż fl-Ewropa wara l-Awstrija li nagħmlu dan it-tip ta' change, dan it-tip ta' bidla.